Is-sibt filgħodu bastiment ta' aktar minn 200 metru tul inġar għal ħin twil mill-Baħar Qalil u riħ qawwi li laqat il-Gżejjer Maltin wara li żviluppawlu problemi fil-magni. Dan skatta operazzjoni mill-Laneġ tal-Irmonk għalkemm is-sitwazzjoni komplet tikkomplika ruħha meta l-ankra tal-vapur weħlet mal-interconnector li hemm għaddej minn din iż-żona. Jidher li tanker Kempi li huwa bastiment li s-soltu jintuża għal ġar tal-kimika spiċċa mingħajr kmand meta kien qed ibaħħar fl-ibħra tagħna hekk kif għal xi raġuni ċedew il-magni. Il-bastiment inġar qrib ferm tal-kosta ta' Baħar iċ-Ċaqr. Sabiex jippruvaw jikkontrollaw is-sitwazzjoni, il-Laneġ tal-Irmonk ta' Tag Malta, Spinola u St. Elmo marru fiż-żona fejn kien hemm il-bastiment, bli Spinola tuża ċmieni tal-Irmonk biex tipprova taqla l-vapur il-barra. Iżda l-mewċoli madwar 6 metri wera sninu u poġġa pressjoni fuq il-bastiment tant li dan spiċċa qaċċa ċmieni u kien hawn li l-ekwipaġġ prova jniżżel l-ankri. Madankollu anke hawn spikkat il-qawwa tal-baħar li qaċċat ankra minnhom bl-ankra l-oħra iżżomm il-bastiment milli jinkalja. Eventwalment inaqdet mal-ewwel żewġ tugboats ukoll il-Lanċa Vittorjosa. Dawn irnexxilhom jerġgħu jorbtu ċmieni biex iżommu t-tanker milli jkompli joqrob lejn il-blat. Il-Laneġ huma mistennija jibqgħu iżommu l-vapur fil-post sakemm il-baħar jikkalma biżżejjed u jkun jista' jiġi rmunkat lejn il-port. Intant anke sitwazzjoni brabta mal-cables tal-interconnector trid tistenna sakemm ikkalma l-baħar hekk kif il-maltemp qed jagħmilha diffiċli li jsir ix-xogħol meħtieġ.